F'konferenza tal-aħbarijiet il-kelliem ewlenija laburista s-saħħa Mer Louise Colejro Preca qalet li l-Ministru Joe Cassar fl-aħħar sigħat sabħin għal ftaħir iżda naqas li jgħid fejn waslet ir-riforma fil-qasam tal-kura tas-saħħa primarja li kienet ħabbret 20 sena ilu. Minflok tkellem dwar dawk li suppost huma miżuri li skont huwa qegħdin jirnexxu minkejja li dawk li jaħdmu fil-qasam qed jgħidu bil-kontra. Dwar is-sistema tal-My Health li tagħti lit-tobba tal-familja aċċess għar-rekords mediċi kollha tal-pazjenti tagħhom, Colejro Preca qalet li mill-informazzjoni li għandu l-Partit Laburista ftit ħafna huma t-tobba li qed jagħmlu użu minn din is-sistema u dan għaliex il-mod kif titħaddem mhuwiex prattiku. Il-kelliema qalet li l-Partit Laburista fil-waqt li qabel ma' din is-sistema kien wissa li din għandha titħaddem fil-komunità għaliex ma jagħmel sens li l-anzjani kollha ikollhom imorru fejn santirmu biex jiksbu il-passwords. Colejro Preca qal il-Ministru ftaħar bis-sistema fejn it-tabib tal-familja issa jista' jirreferi pazjent għand konsulent l-isptar mingħajr iżda ma semma żmien eżaġerat li qed jistennew dawn il-pazjenti fosthom dawk bid-diabete li wħud minnhom irdu jistennew sena u nofs għall-vista. Fakret kif jannar li għadda l-Ministru Cassar aċċetta li jnaqqas in-nefqa fuq iċ-ċentri tas-saħħa bi 300,000 euro. Il-kelliema semmet ukoll il-weda li saret dwar upgrading sħiħ fiċ-ċentru tal-Mosta li iżda sal-lum baqgħet biss fuq il-karta. Fuq kollox saħet Mer Louise Colejro Preca, il-Ministru Cassar ma qal xejn dwar x'tip ta' konsultazzjoni qed jagħmel ma' dawk kollha li jaħdmu fis-setturi tas-saħħa.